Mel-funzjoni primarja ta' dan iċ-ċentru mira data center hija li tiħossja fiha servers kritiċi għall-gvern. Dawn is-servers ikunu qed irranjaw sistemi tal-informatika kritiċi ħafna għall-operat tal-gvern. Biżejjed ngħidu li f'dan iċ-ċentru jiġu ħossjati il fuq minn 600 server. Huwa ċentru kritiku ħafna fej l-operat tagħna hawnhekk kantu kritiku qed jiġi bbażat 24 siegħa fuq 24 siegħa. Bħalissa hawnhekk ninsabu ġewwa n-Network Operation Center fej screens ta' warajja permezz ta' qodda speċjalizzata għandna viżibilità round the clock ta' xi tiġri fuq kull core equipment li għandu x'jaqsam mal-informatika tal-gvern. Blajnuna tal-qodda li għandna warajna hawnhekk u n-nies tekniċi li qegħdin joperaw round the clock għandna viżibilità ta' daw is-sistemi kollha. X'in ikun hemm problema żgħira, daw in-nies awtomatikament jekk x'in jgħu dik il-problema biex bhekk inkunu nistgħu nassiguraw li s-servizz ikun available kemm għall-government workforce kif ukoll iżjed importanti għall-pibbliku Malti u għawċi in ġenerali. Apparti il-monitoraġġ li qed isir fuq is-sistemi tal-informatika kollha minn dal-uffiċċju u minn is-tekniċi tagħna li joperaw round the clock hawnhekk, funzjoni oħra importanti hija dik tas-service call center function after office hours. Dan ifisser li impjegati tal-gvern li jkollhom problema fuq il-kompjuter tagħhom jistgħu iċemplu n-nies tekniċi li jkunu hawnhekk round the clock biex ikunu jistgħu jassistuhom biex isolvu l-problemi tagħhom. Hekk inkunu qed nissiguraw li anke m'għaliex kemm problema li jkun hemm fuq xi kompjuter kritiku bħal huma computers li hemm fl-isptarijiet fil-pulizija, inkunu qed nassigurlaw li daw ikunu qed jaħdmu u kif il-klijent ikollu problema, aħna nkunu nistgħu nassistuh biex insolvulu dik il-problema. Is-sistemi tal-informatika tal-gvern huma kritiċi llum il-ġurnata għall-operat tal-gvern. Għal daqstant, il-mita m'għandix biss tiħossib dan iċ-ċentru fejgħu il fuq minn 600 server, però għandna ċentru ieħor simili tiegħu li hija ftit il-bot minn hawnhekk. Daw iż-żewġ ċentri huma mqabdin interconnected ma' xulxin biex bekk core systems, core information systems ta' sistemi tal-gvern bħal huma tal-isptarijiet, tal-pulizija, tal-finanzi ikunu qegħdin replikati bejn iż-żewġ ċentri. Dan ifisser li jekk aħna nesperjenzaw problema f'dan iċ-ċentru, awtomatikament is-servizz ikun jista' jingħata mit-tieni ċentru li qegħdin noperaw aħna bħala mita. Hawnhekk ninsabu fil-qalba tal-Mita Data Center. Warajja fil-fatt għaw ir-rex li fihom hemm is-servers fejn is-sistemi tal-informatika tal-gvern qegħdin jirranjaw. Tajjeb li nsemmu li dan iċ-ċentru ġie certified mill-Uptime Institute bħala Tier 3 certifications. Dan ifisser li nistgħu nagħtu garanzija ta' uptime availability għoli li s-sistemi tal-gvern ikunu għadin jirranjaw. Warajja għaw numru ta' servers fej jammontaw għal 600 server fej in-nies tekniċi tagħna mingħajr ma jitlu ġew għandhom viżibilità ta' dak kollu li qed jiġri fuq daw is-servers.